Kienna l-ħabta tal-5:45 tal-ħadd wara nofsinhar meta l-Prim Ministru elett Joseph Muscat ħareġ mill-gallerija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn sab tistennieh folla kbira ta' persuni. Quddiem l-eluf li jinġabru fil-Ħamrun, Joseph Muscat għamel weda solenni lill-poplu Malti u Awċi. Ħanaħdem b'ħilti kollha, bl-enerġija kollha biex ħadd ma jħossu barrani f'pajjiżu, biex nuru illi verament dak illi aħna ikkampanjajna għalih nemnu fih. Qal li r-riżultat elettorali għandu xeħta storika għaliex dan huwa l-ikbar mandat li l-poplu għattal il-gvern mill-indipendenza lil hawn. Ringrazzjament partikolari mar liż-żgħażagħ b'Joseph Muscat jgħid li fid-9 ta' Marzu dawn għażlu li jkunu protagonisti. Ma naqasx l-appell tiegħu biex pajjiżna jkompli jingħaqad. Min għada stess oħorġu lit tal-ħbiberija lil kulħadd u ngħidu li tista' ma taqbilx magħna iżda tista' taħdem magħna.